Il-Bank Malti għall-Iżvilupp l-MDB fetaħ żewġ skemi mirati biex intrapriżi żgħar u medji ikollhom il-faċilità li jassiguraw fondi ħalli jkunu jistgħu jkabbru n-negozju tagħhom. Dan wara ftehim strateġiku li l-bank għalaq ma' tliet banek kummerċjali ewlenin f'pajjiżna li huma l-BOV, l-HSBC u l-APS. Skemi li jisimhom SME Guarantee Scheme u Guaranteed Co-Lending Scheme bil-għana ħari tagħhom ikun dak li jinkoraġġixxu imprenditori lokali jinvestu fin-negozju tagħhom kemm f'industri innovattivi iżda wkoll f'dawk meqjusin tradizzjonali. Aktar dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Bank Malti għall-Iżvilupp Paula Zoppardi li spjegalna kif taħdem l-ewwel skema. L-SME Guarantee Scheme titla sa 80 miljun loan, jiġifieri l-loans tikkaverjaw 80% tal-loan li għat il-bank. Mela jekk xi ħadd imur jissellef 100,000 u ifalli sewa 80,000 inħallsuhom aħna. Allura l-bank ikollu iktar komdità biex isellef. Allura jsellef iktar. Dan ifisser li s-sem tal-Bank Malti għall-Iżvilupp jaqsam ir-riskju marbut man-negozju u bekk dak li qabel għall-bank kummerċjali kien meqjus bħala riskju iżejjed, issa riskju huwa wieħed fil-parametri tal-banku aċċettabbli. Intrapriżi żgħar u medji huma l-aktar li jkollhom bżonn dawn it-tip ta' skemi minħabba l-fatt li ma jkunux stabiliti allura ma jkollhomx xi jagħmel tajjeb f'każ li l-kreditu moti ma jkunx jista' jitħallas lura. Bil-konsegwenza li l-loan oriġinali tkun suġġetta għal rati ta' xogħolin jew inkella il-loan ma tkunx tista' tingħata. Il-Bank Malti għall-Iżvilupp jindirizza propju dawn iż-żewġ sfidi li ħabtu wiċċhom magħhom dawn in-negozji u ħafna minnhom ikunu għadhom fil-bidu tagħhom. Zoppardi ta' eżempju wkoll ta' kif taħdem it-tieni skema intitolata il-Guaranteed Co-Lending Scheme. Ejja ngħidu bniedem imur ħejħu loan ta' 3 miljuni pereżempju. Sewa mela 1.5 miljun noħorġu ħaħna, 1.5 miljun joħorġu l-bank kummerċjali tiegħu. Aħna niggarantixxu 60% tal-lom li joħroġ il-bank. Dan ifisser li l-bank kummerċjali ikun qiegħed iġor biss 40% tan-nofs li jkun ħareġ oriġinarjament, bekk ir-riskju għalih ikun iżgħar minn dak li jġor il-Bank tal-Iżvilupp. Il-Bank tal-Iżvilupp iżda jista' jagħmel dan għax huwa għandu aċċess għal fondi minn banek bħal Bank Ewropew għall-Investiment u l-Bank tal-Kunsill Ewropew li jkunu għaddewlu l-fondi b'imax relattivament baxx. Fl-aħħar nett Zoppardi spjegalna x'għandhom jagħmlu l-intrapriżi biex ikunu jistgħu igawdu minn dawn l-iskemi. Li jiġri ġeneralment imorru l-bank u jgħidlu isma' u dawn l-iskemi, jien għandi dal-proġett, jiena nista' iddaħħalni fih. U l-banek mbagħad għandhom l-agreements magħna u ma jdaħluh ġo l-iskemi.